Il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela saħaq li rridu nkomplu nibnu fuq tkabbir ekonomiku u soċjali li għadda minnu pajjiżna fl-aħħar 7 snin. Dr. Abela għal dan waqt attività politika f'Bormla fejn stqar kif il-kottonera nnifisha hija xhud tal-progress ekonomiku u soċjali li gawda minnu pajjiżna. Min post illi kont iddejjaq tiġi fih, illum tħossok gburi li tagħmel parti minnu, li tiġi fih, li tiġi timxi mal-madwar, post faċċata tant sabiħ ta' fejn qegħdin, il-madwar kollu l-qalba ta' Bormla. Dan huwa xut frott tal-bidla li għamilna f'dawn l-aħħar 7 snin. Il-Prim Ministru spjega kif dan kollu jikkonferma l-importanza tal-kontinwità ħalli l-ġid ikompli jasal għand kulħadd. Jiena kommess li nkompli nkabbar il-business community tagħna, inkompli nkabbar it-tkabbir ekonomiku, ħalli mbagħad imma li dak il-ġid jinżel u jinżel l-isfel biex jilħaq lil kulħadd. Il-Prim Ministru aċċenna wkoll fuq l-importanza ta' aktar parteċipazzjoni tan-nisa fil-politika. Nemmen fil-kontribut qawwi li taw lil pajjiżna f'dawn l-aħħar snin, nemmen f'aktar parteċipazzjoni ta' nisa fil-ħajja pubblika fis-saffi kollha tagħha u iva dak il-mekkaniżmu li jiżgura aktar parteċipazzjoni, aktar rappreżentanza tan-nisa se mmexxu l-qudiem dwaru biex jidħol. Il-Prim Ministru semma wkoll l-importanza tal-vuċi żagħżugħa fil-politika ta' pajjiżna. Tant nemmen fikom u rridkom temnu fina u rridkom tkunu parti magħna f'din l-avventura f'dan il-proġett sabiħ fejn se nkomplu mmexxu lil Malta u lil Għawdex il-qudiem. Fit-tmiem id-diskors tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela aċċenna wkoll għall-għaqda li għadha b'saħħitha fil-Partit Laburista. Għaqda li deret ċara wara ġimgħat u xhur li setgħu eżżu lill-partit. Għandna massa ta' nies li trid tibqa' tersaq lejn il-partit. Aħna jdejna miftuħin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.